Wara li fl-istrina tas sena li għaddiet sar l-appell għad-donaturi tax-xahar, ħafna kienu l-Maltin li offrow xarhom. Ix-xahar li kien adattat biex minnu jsiru parrokki għal persuni morda bil-kanċer intbagħat barra minn Malta biex inħadmu l-parrokki. L-ewwel parrokki maħduma mix-xahar tad-donaturi Maltin waslu Malta l persuni li jeħtieġilhom minħabba l-mart. Is-sena l-oħra 185 persuna kellha bżonn parrokka minħabba li waqgħilha xara bit-terapija. Minn dawn 5 kienu għadhom feta tenera saħansitra każ ta' 13-il sena. L-istilista tax-xahar Ian Miller spjega li biex mara tagħti xara it-tul tax-xahar irid ikun madwar 30 ċentimetru. Spjega wkoll li x-xahar irid ikun jew naturali jew miżbuħ, mhux bil-bleach. Ian Miller li qed jagħti s-servizzi tiegħu b'mod volontir qed jispjega l-istilisti tax-xahar kif l-aħjar jiġbru x-xahar mid-donaturi. The procedure is usually every bunch is cleaned, and by cleaned it's drawn, which means all the new baby hairs have to be taken out, and that makes the wigs less frizzy and fuller. And then what's very important is the ponytails have to be kept in the same direction. So if a ponytail is cut, it has to be kept in the original way it's grown, root to ends. Tkellimna ma' żewġ donaturi li kellhom xahar twil ħafna u qatawh biex jingħata għal din l-inizjattiva. Sodisfazzjon ġewwa huwa kbira x'inti bil-ftit tiegħek xi ħaġa żgħira qed tgħin il ħadd ieħor, speċi tagħmel karità fejn tista' tgħin dejjem tista' tgħin, u veru. Tkun għaddejt minn sitwazzjoni minn familjari tiegħek li jitilfu xarhom hija esperjenza kera ħafna. Allura xtaqt li speċi bid-donazzjoni ta' xahar li ħadd ieħor igawdi minnu. Il-President Mary Louise Colero Preca spjegat li min għaddej mill-kura u għandu bżonn parrokka jista' japplika mal-Community Chest Fund biex jingħata l-għajnuna f'dan ir-rigward skont il-mezzi tiegħu. Il-President qalet li din hija ħolma oħra li saret realtà u waqt li rringrazzjat lil dawk kollha li qed jagħtu xarhom u lill-istilisti tax-xahar appellata l-iżjed donazzjonijiet għal dik li sejħitilha opra ta' mħabba.